L-entità governattiva Malta Air Traffic Services, il-METS, li hi responsabbli għat-traffiku tal-ajru kollu f'pajjiżna, rat l-ammont ta' titjiriet fl-ispazju tal-ajru lokali jiżdied, tant li fit-23 ta' Ġunju irreġistrat rekord ta' 539 titjira. Dan fl-istess ħin li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta esperjenza l-ogħla traffiku tas-sajf li qabeż kull tbassir u kontribwixxa għaż-żieda fit-turisti fostna, kif ukoll għal att ta' Maltin li sifru f'dan il-perjodu, kif tixet l-istatistika uffiċjali. Waqt żjara fil-Mezz mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet ġie żvelat ukoll li l-aktar ġurnata impenjattiva għall-moviment fl-ajruport kienet il-ħamis 27 ta' Lulju b'225 moviment ta' ajruplani, filwaqt li l-moviment ta' kuljum għal perjodu tas-sajf ta' din is-sena żdied b'12% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Il-Ministru kien akkumpanjat mill-Kap Eżekuttiv tal-Mezz, Claude Mallija, u mill-Chief Operations Officer Robert Sant li pprovdew għarfien dwar il-prestazzjoni eċċellenti u l-għanijiet milħuqa mill-entità. Il-Ministru Bonnet faħħar lit-tim fl-entità għad-dedikazzjoni u l-professjonaliżmu tagħhom fid-dawl ta' dawn it-tibdiliet, waqt li semma kif il-ħaddiema qed jagħtu kontribut kbir għaż-żidiet irreġistrati fit-turiżmu ta' pajjiżna. Persuni dedikati immens illi x-xogħol tagħhom huwa li jżommu il-galbu u li kulħadd jimxi skont in-normi. U ovvjament dan ix-xogħol irid jiġi rikonoxxut għal ġid l-importanza li għandu mhux biss għas-settur tal-avjazzjoni tagħna iżda anke għas-settur turistiku ta' pajjiżna. Il-Chief Operations Officer tal-Mezz enfasizza l-kisbiet impressjonanti tal-entità u nnota li minkejja l-isfidi il-ħaddiema konsistentament qabżu l-aspettattivi. Dan hekk kif il-ħidma tagħhom ma kienx tikkonsisti biss f'żieda ta' ajruplani turistiċi. Din hija l-ewwel sena illi definitivament rajna żieda qawwija fil-traffic ta' ħalluqa, fil-ammont ta' ajruplani ħalluqa. Mhux ta' turizmu biss, l-ajruplani biss li rajna mhumiex biss ta' turizmu ma wkoll huma ajruplani li huma ta' cargo, li huma ta' maintenance, bħalma jkollna maintenance centers hawn Malta. Ajruplani corporate jets li għandhom ir-reġistru tagħhom Malti. Il-Malta Air Traffic Services hi l-unika entità li tipprovdi servizz ta' navigazzjoni bl-ajru għal Gżejjer Maltin, filwaqt li hi responsabbli mill-kontroll ta' traffiku tal-ajru kemm ta' ajruplani li jinżlu u jitilgħu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kif ukoll ta' kull ajruplan li jgħaddi mill-Flight Information Region ta' pajjiżna.